Raġel ta' 29 sena nżamm taħt arrest preventiv wara li ġie akkużat b'każ ta' hit and run fuq anzjan li kienet jaqsam triq f'Ħallqormi. L-anzjan kien sofra minn feriti f'wiċċu. L-inċident seħħ fl-10 ta' Jannar fit-triq l-imdina Ħallqormi meta l-anzjan ta' 70 sena ġie mtajjar kif kienet jaqsam it-triq. L-ispettur Alfredo Manġon akkuża lil Anes Badrux ta' nazzjonalità Libjana li tajjar lill-anzjan kkawżalu ġrieħi gravi li għamel ħsara fil-proprjetà tiegħu, sewqan perikolus u li naqas li jieqaf wara li kien involut f'inċident ta' traffiku. U ġie mixli wkoll li saq meta d-dawl kienu mixawla bl-aħmar mingħajr liċenzja jew polz ta' assigurazzjoni u li sar riċediv. L-akkużat kienet isuq il-karozza tas-sieħba tiegħu. L-avukati Franco De Bono u Amadeus Kakija li qed jidhru għall-akkużat ikkontestaw l-akkużi kollha miġjubin kontrih u għamlu talba l-libertà proviżorja. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat għal dan ingħat ukoll mill-prosekuzzjoni li l-akkużat kellu indirizz ħażin fuq il-karta tal-identità tiegħu. Id-difiża argumentat li r-raġel għadu preżunt innoċenti u li kienu li b'mod volontarju mar lassa tal-pulizija fuq il-każ. L-ispettur Alfredo Manġon irribatta billi qal li l-akkużat baqa' għaddej fuq id-dawl aħmar, laqat raġel li kienet jaqsam sa u li prova jaħbi l-provi billi mesaħ il-karozza u abbanduna. Sa dan it-tant is-sieħba tal-akkużat qalet ukoll il-pulizija li huma m'għadhomx f'relazzjoni. Il-Maġistrat Nadine Lija ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest. Hi qalet li hemm dubju fuq l-akkużat fejn jista' jinstab jekk dan jinħeles u dan flimkien mal-fatt li huwa persuna mhux ta' min jafda u l-fatt ukoll li l-vittma qatt irid jixhed.